B'investiment ta' ftit inqas minn 400,000 euro għaddej xogħol ta' titjib u tisbieħ f'waħda mis-sali tal-Isptar Monte Carmeli. Din is-sala li x-xogħol fiha se jkun lest sa Ġunju li ġej se tintuża għar-riabilitazzjoni ta' dawk li jkunu fil-proċess qabel joħorġu minn dan l-isptar. Id-direttur tal-infermieri tas-servizzi tas-saħħa mentali, Dr. Victoria Sultana, spjegat kif din is-sala se jkollha l-aqwa livell li jixraq kemm lill-pazjenti kif ukoll il-ħaddiema. Ta' fażi ta' rehabilitazzjoni bejn l-isptar u bejn is-soċjetà barra biex inti tkun tista' tkampa. Għax hawn ċertu klijenti li jekk inti tkun ilek ħafna żmien l-isptar, ċertu affarijiet terġa' jew titallimhom jew xi ħadd ifakri kif għandek tagħmilhom biex ma ssibx id-diffikultà meta inti biex tintegra ruħek. F'din is-sala il-pazjenti se jitalmu ċertu ħiliet sabiex ma jsibux diffikultajiet qabel jerġgħu jintegraw ruhom fis-soċjetà. Tkellimna wkoll mal-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi, Carmen Ċantar. Xarru solijiet ukoll ta' daw l-ilma, dranaġġ ġdid, ventual air conditioning, u xogħlijiet ta' teħkil, tibjiet, bathrooms ġodda, anki qed isir restawr fuq l-aperturi barra, għaliex huma aperturi tal-injam. Ċantar spjegat kif ix-xogħlijiet fuq din is-sala huma parti minn kullana ta' proġetti oħra li għaddejjin f'Monte Carmeli. Dan huwa parti mill-istrateġija tal-Gvern għas-saħħa mentali fejn il-binja preżenti tinżamm iżda tkun magħmra skont l-istandards tal-lum.